Fl-aħħar sigħat raġel ta' 45 sena mill-Gargur spiċċa fil-periklu tal-mewt wara li ntlaqat minn l-asta tal-futbol waqt li kien għaddej turnament tal-futbol biex inġabru fondi għal karità fil-ground tax-Xajra tal-Florjana. One News tkellem ma' Tony Zara, wieħed mis-sidien tal-ground tax-Xajra tal-Florjana, li qal li l-inċident seħħ meta r-raġel iddendel mal-parti ta' fuq tal-asta tal-futbol u din bil-pis elbet u bekk spiċċa biex intlaqat. Skont Zara, il-lasti jkunu marbuta mal-fencing li jdawwar il-ground. Qal li fil-ground jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha ta' sigurtà u li l-lasti tal-futbol li huma konformi mal-UEFA sarilhom titjib fi frar li għadda. Inċident simili għal dak tal-ħadd fil-għaxija seħħ fit-28 Ottubru tal-2003 fejn dakinhar student ta' 14-il sena tilef ħajtu wara li ddendel mal-asta tal-futbol mimduda li jelbet u konsegwenza tek ħabat rasu mal-art u miet. Fl-2007 ġuvni barrani kważi tilef ħajtu wara li wkoll waqgħet fuqu l-asta tal-futbol fi ground tal-futbol f'Manuel Island. Inċidenti bħal dawn iqajmu mistoqsijiet dwar x'jista' jsir aktar biex tiġi mħarsa s-sigurtà fil-grounds tal-futbol. Xi ħaġa li dwarha One News tkellem ma' Ludovico Mikallef, Viċi President tal-MFA u Chairman tal-Youth Community tal-MFA. Li ta' ħafna minnu tuwejt jom l-astrategija situazzjoni soluzzjoni ideali. Tuwejt jom minn wara. Le, tikollhom weights u fuq wara minn fejn ikollok ħad jiżomm ix-xibka sabiex mill-lasti ma għandhomx. Dik hija problema li sibna. F'ċerti pajjiżi bħall-Istati Uniti l-asti tal-futbol mhux fissi jitweħħlu temporanjament mal-art, xi ħaġa li iżda tista' ssir jekk l-art tippermetti. Fl-artificial turf ma tantx tista' twaħħal għaliex ma tistax tippeggja fejn għandek natural turf iva, ħanna taqgħu nippeggjaw. U ddaħħalhom dejjem kontra. F'Malta huma biss tlieta l-grounds b'turf naturali, dak f'Taqali tal-Hibs u l-Gozo Stadium. Ludovico Mikallef jgħid li l-MFA diġà għaddiet setta linji gwida x'jista' jsir min nurseries tal-futbol biex il-lasti ma jkunux ta' periklu.